Qed tiżdied il-kritika għal kundizzjonijiet diżastrużi fl-infrastruttura tal-Isptar Monte Carmeli wara li madwar ġimgħa ilu ċedew xi soqfa. Riflessjoni tal-kundizzjonijiet ħżiena u perikolużi fl-istess sptar. U se tiġi rapportat li l-infermiera taw ultimatum lill gvernu lill awtoritajiet tas-saħħa minħabba din is-sitwazzjoni. Bl-istess infermiera jeddu b'azzjonijiet industrijali jekk is-sitwazzjoni f'dan l-isptar ma titranġax. Fittra li ntbatet lill Ministeru tas-Saħħa mmexxi minn Chris Fern, il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN qalet li l-infermiera f'Monte Carmeli jħossuhom trattati qishom infermiera tat-tieni jew it-tielet klassi. Imma s-sitwazzjoni perikoluża tal-Isptar Monte Carmeli m'għadix moħbija u mistura fil-konfini tal-istwali ta' dan l-isptar għaliex aktar nies qegħdin isemmaw leħinhom dwar il-qata gravi f'dan l-isptar fosthom id-dekan tal-Università ta' Malta, il-Professur Andrew Azzoppardi. Fuq Facebook, Andrew Azzoppardi kiteb hekk: "Imisna nistħu b'din l-oxxenità. Konna nħallu din il-pastazata kieku l-isptar ma kienx għal persuni bi problemi ta' saħħa mentali." Fl-aħħar ġimgħat l-isptar ġie anke kundannat mill-perit imqabda mill-gvern. Pazjenti jitraqdu mal-art, scaffolding jappoġġja s-soqfa, soqfa oħrajn jaqgħu. Bil-pazjenti u l-impjegati jisfnu fin-nofs waqt li jistennew li jsir xi ħaġa illum qabel għada. Mario Frendo għal Net News mill-Isptar Monte Carmeli.